L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum qegħdin niċċelebraw il-5 jum tan-novena bi preparazzjoni għall-miliet. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Dominika Tard. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla inti jogħġbok turina d-dija tas-sebħ tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni Mqazza Marija. Għatina li f'fidi sħiħa inqimu l-misteru ta' din il-ġrajja tal-għaġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha bġieħ li jistħoq ilha. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora mit-trubun ta' Dan, jismu Manuha, u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-mulej lil-mara u qalilha: Ara, inti sterili, m'għandekx tfal, imma inti se titqal u tilet iben. Issa qis li ma tixrobx inbit, anqas xorb li jsakkar, u tiekol xejn imniġġes, għax ara, int se titqal u tilet iben, u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu, għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu. U hu jibda jeħles lill-Iżrael minit il-Felistin. U l-marra marret tgħid il-żewġa: ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċu ta' anġlu, wiċċ li jbeżżek taraħ, ma staqsajtux minn ġie, u lanqasu ma qalli jismu, u qalli: Ara, inti titqal u tilet iben, wissa tixrob xinbit jew tiekol li sakkar, u tiekol xejn imniġġes, għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu u sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmitu Sansun, u t-tifel kiber u l-mulej birku, u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien: mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Kun sur ta' kenna lija, int wiegħed li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza tiegħi int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, ngħidu flimkien. Għax int Sidi, it-tama tiegħi, mulej int il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelili, sa minn ġu fommi int ħatni, ngħidu flimkien. Nersa quddiem il-kobor tiegħek, mulej Sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. U Alla, sa minn żożiti inti għallimtni, u jien sissa għadni inxandar eġubijietek, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Għajrek ta' Ġesse, int waqaft bħala sinjal għal-popli. Ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Fi żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm qassis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-Mulej. Ulied ma kellhomx għax Eliżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu. U skont id-drawwa tal-liturġija intgħażel hu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-Mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rid tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġlu tal-Mulej wieqa' fin-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Zakkarija malli rah tħawwad u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu: tibża' Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti jissemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna. U jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-Mulej, ma jkun jixrob ebda mbejt jew xorb qawwi u jimtela bi-Spiritu Qaddis sa minn ġu fommu. Huwa jreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-Mulej Alla tagħhom. U hu ġej qabel il-Mulej mimli bl-Ispiritu u l-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu ireġġagħhom għall-għaqal tal-ġusti ħalli lesti poplu imħejji sewwa għall-Mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu: kif inkun żgur minn dan? Għax jiena raġel xieħ u Marti mdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu u qallu: jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħtni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba. U issa talli inti ma imminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt, ara inti tibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sadattant il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dehra fis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' mbikkem. Wara li jinbata laqlu żmien tas-servizz tiegħu, reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara, Martu Eliżabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fittxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid: hekk għamel miegħi il-Mulej li jogħġbu jneħħili minn fuqi l-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Xi wħud mill-insara tagħna ma rridx ngħidu mhix ħafna jew ftejt jaħsbu li l-miliet kemm tixel is-swieġ. Jew tpoġġi l-bambin fejn is-soltu, toħroġ il-presepju li jkollok u daqshekk u lest il-miliet. Il-liturġija mhux hekk. Il-liturġija tħejjina bil-mod il-mod għal din il-ġrajja kbira. Il-miliet mhux sempliċi daqskemm tpoġġi l-bambin hemmhekk, jew daqskemm iżżejjen ftit pas-soltu, jew kemm toħroġ il-presepju u tkun lest dak il-miliet. Le mhux hekk. Il-liturġija tippreparana bil-mod il-mod, bil-mod il-mod, issa tqala, issa tqala. Ara l-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni u l-Evanġelu jixxiepu ħafna. It-tnejn għandhom każ simili. L-isterilità li tinbidel f'rigal, fertilità. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb tal-imħalfejn għandna lil dan Manuħa
U martu li kienet sterili jgħidilna aktar minn darba kienet sterili ma setax ikollha tfal. Imma qal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Jidhilha l-anġlu, hawnhekk għandna nara ġeneru letterarju komuni tad-dehriet jidhilha l-anġlu, jgħidilha li se jkollha t-tarbija, qed jippreparana għal dak li se jseħħ fil-milied f'Marija Santissima u f'Ġuseppi. Din tistaġeb, naturalment, u jseħħ hekk, bil-kollha lil Sansun. Il-Vanġelu tal-lum l-istess, Zakkarija talab ix-xorti fi żmienu kien hemm ħafna qassisin. Għas-saċerdozju kien jintiret jekk il-missier ikun qassejs. Is-subien u liedu qassisin. Ara. Awtomatikament, mhux bil-vokazzjoni bħalna. U Zakkarija talab ix-xorti għalinna tant kemm kien hemm. Talab ix-xorti. Xi ħaġa tad-dinja l-oħra li titlab ix-xorti biex tinċensa l-altar ta' dak fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Imma għalilna San Luqa ma kellhomx tfal. Zakkarija u Eliżabetta ma kellhomx tfal. Hemm ktieb antik ta' żmien il-Vanġeli jismu l-Proto-Vanġelu ta' Ġaħakbu. U jgħid sentenza sabiħa ħafna. Jgħid meta Alla jagħlaq ġuf biex jiftħu aktar tard, dan isir biex dik it-tarbija tidher aktar ta' Alla milli tal-bnedmin. Interessanti di sentenza. Fil-Proto-Vanġelu ta' Ġaħakbu. Meta Alla jagħlaq ġuf biex jiftħu aktar tard, dak biex juri li dik it-tarbija hija aktar ta' Alla milli tal-bnedmin. U naħseb din is-sentenza tapplika tajjeb kemm għall-ewwel lezzjoni li smajna, kif ukoll għal din is-silta tal-Vanġelu. Kemm Sansun kif ukoll Ġwanni l-Battista kienu aktar nies ta' Alla milli tal-bnedmin, rigal lill-bnedmin. Zakkarija daħal fit-Tempju, jinċensa u jkollu din il-viżjoni l-anġlu li jgħidu li se jkollu tarbija, din ħaġa tal-ħaġeb jgħidu. Ara. U Zakkarija jemmuta. L-istudjużi ma tantx jispjegawha din li mhux li jemmuta hija normali. Tant staġeb, tant kienet xi ħaġa tad-dinja l-oħra li dan kif jista' jkun. Xi ħaġa barra minn normal li jemmuta. Li ma jifhmux ħafna mill-istudjużi kif San Luqa interpreta dejn bħala kastik isa. Kastik, ma tantx tiftijem. Ftit qabel għalinna kienu nies ġusti quddiem Alla. Kif issa kastik għax m'hemmx? L-istudjużi ma tantx jaqblu fuqha din. Ma tantx jispjegaw, m'hemm spjegazzjoni għalija. Dan id-diskors kollu qed jippreparana għal xi ħaġa straordinarja li ħasseħ fil-milied. Meta tfajla ikollha lil Ġesu. Marija ta' Nazaret ikollha lil Ġesu. Ara, il-liturġija kif tippreparana bil-mod il-mod għal din il-ġrajja kbira. Ħanija hawnhekk. X'ħadd tgħidilna l-liturġija llum f'dan il-5 jum tan-novena? L-ewwel nett jista' jkolli aħna wkoll nkunu sterili. Sterili mhux li ma jkollniex tfal, imma sterili spiritwalment. Li r-reliġjożità tagħna, l-fidi tagħna ma tagħtix frott. Ejjew nħallu l-kelma tagħna iddawwalna, ddawwal il-ħajja tagħna kollha kemm aħna.
Nitolbu wkoll għal dawk li qed jistennew tarbija. U nitolbu b'mod speċjali għal dawk li jixtiequ tarbija u m'għandhomx. Biex jemmnu li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Sidna Ġesu Kristu ġej jiżurna mill-għoli bħax-xemx tiela biex imexxi l-passi tagħna fit-triq ta' stliem. Nitolbu lill-Missier biex il-miġġa ta' jibnu fostna tkun aħbar ta' ferħ u salvazzjoni għal kull bniedem. Ngħidu għalhekk ejja mulej la tiddawwarx. Biex ibnek li ġej isib fina poplu mħejji sewwa biex jilqgħu nitolbu. Biex il-ġnus kollha jaħdmu biex jitneħħa kull xorta ta' jasal politiku, kulturali u ekonomiku u biex kull bniedem jiġi rispettat fid-dinjità tiegħu ta' iben adottiv tiegħek nitolbu. Biex il-morda u l-foqra jsibu faraġ u ferħ fil-mixja ta' ibnek bl-għajnuna tagħna li fihom għandna naraw lilu li ġej jħabbar il-bxara tajba lil fqajrejn nitolbu. Biex aħna nħarsu lejn il-vokazzjoni tagħna nisranija bħala grazzja mogħtija minnek u nkunu bħal Ġwanni l-Battista xhieda kuraġġużi li nuru lil Kristu lil ħutna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina l-grazzja li ngħaddu mill-isterilità fil-ħajja spiritwali tagħna għal fertilità, għall opri tajba nisara nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal Dominika Tard biex tinsaħtijitu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Forsi aħna laqqas biss nafu min huma. Mulej għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal nisa li qed jistennew tarbija u nitolbuk għal dawk il-koppji li m'għandhomx tfal biex jafdaw fil-provvidenza talla nitolbu. Nitolbuk ukoll fl-aħħar nett tal-morda għal dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbuk għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja tagħhom u nitolbu għall-insara berdejn fil-prattika reliġjuża għal konverżjoni tal-midin bejn, speċjalment f'dan iż-żmien tal-Avvent nitolbu. Missier Qaddejs, inti rrid li żminijiet messjaniċi jitħabbru bil-ferħ ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Għad lilna li qed nifirħu nistennew bil-fidi il-miġġa ta' ibnek Ġesu li malajr mingħajr merti tagħna ikun jistħoqilna l-grazzja tal-fidwa tiegħek. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajta l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-altar tiegħek. Imlihom bil-qawwa tiegħek biex jiġu konsagrati lilek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Onverġ nistennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħil meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-fer nitħajjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nislu nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek li ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dannu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Dominika Tard li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġużepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, ma' San Ġorġ Preka, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna l-kubietna bħalma nafru l-muħati għalin. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għedħajl id-din dan il-ġesem u d-dem għat-testijiet. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żomm mandament tiegħek. Tħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejnu bil-wiefa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Niżżuk ħajra l-kull ma tajtna u Alla li tista' kollox, fil-ħnina tiegħek nissel fina x-xewqa tal-ġrajja li sejra sseħħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu it-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu. Bi Kristus jiedna. Ħanejdu tlieta Vamarijiet lil Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejn miegħek. Imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek. Imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek. Imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulejn magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.